Jum mill-aktar impenjattiv għal pumpiera tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili meta fi ftit sigħat żviluppaw nirien kbar f'żewġ imħażen tal-Karnival fil-Marsa u f'lukanda ewlenija fil-Qawra fejn kellhom jiġu evakwati madwar 20 turist. Kien għall-ħabta tad-9 ta' 3 filgħodu meta l-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili tarfu li kien hemm nirien kbar f'maħżen f'Xatt il-Mollijiet fil-Marsa. Minnu fih bdiet operazzjoni biex jintfew in-nirien. L-operazzjoni ħadet madwar 4 sigħat għal fatt li l-ilsna tan-nar tferxu f'kemm trott salib. Id-deputat direttur tal-Protezzjoni Ċivili Sur Peter Paul Colero li mexxa żewġ operazzjonijiet spjega li l-akbar avversarju tal-pumpiera apparti n-nirien u tħaħen kien ir-rieħ. L-ewwel ħaġa naqqas l-effettività tal-matana, it-trow tal-branċis tagħna u allura wkoll beda iżid in-nar, l-intensità tan-nar, ġifieri in-nar kien intens u mexa ħafna iktar malajr minħabba l-effett tar-riħ. Il-problema li kellna kienet li kien hemm ukoll xi ċilindri tal-ċitilena li kontrollajna u rajna li daw in-nar ma laħaqhom. Fil-fatt il-pumpiera rridu jaraw li dan ma jseħħx minħabba li fl-imħażen kien hemm materjal li minnu jiġu magħmula l-karrijiet tal-Karnival kif jgħid il-proprjetarju Sur Redimer Qasa. Tista' tgħid naqra ftit minn kollox, injam, ġeblo, kartun, fiber, affarijiet li huma relatati biex taħdem il-karru ta' Karnival. Dawn għamlu l-ingredjenti kollha biex in-nirien jinfirxu b'mod drastiku f'ħin minnhom ċedew ukoll soqfa tal-imħażen. In-nar kien mexa għat-tieni maħżen u bl-operazzjoni li għamilna waqqafna l-mixja tan-nar għaliex il-maħżen li kien imiss kien wieħed li kien mimli kimika. U allura għamilna operazzjoni fejn kontenejna n-nar, waqqafna l-mixja tiegħu Umbat imxejna biex nitfu n-nar. Minħabba fekk il-pumpiera tal-Protezzjoni Ċivili ma setgħux jidħlu ġewwa u għalhekk bdew jippruvaw jikkontrollaw in-nirien minn barra. Intużat ukoll vettura speċjali b'kamera magħha biex jikkontrollaw aħjar in-nirien. Għajna fire engine partikolari li qiegħda stazzjonata Dellimara li tista' twassal lil maj tidħoli biex jekk jiġġarraf xi saqaf fuqha ma jkun ġara xejn fuq il-vettura aħjar milli jġarraf fuq bniedem. Mument ta' sodisfazzjon u ferħ għal membri tal-Protezzjoni Ċivili flimkien mal-membri tal-kumpanija tal-Karnival li tagħha kien il-maħżen kien x'in il-pumpiera salvaw żewġ hamsters minn qalb in-nirien flimkien ma' żewġ tiklib li niżlu għalihom u tellawhom permezz ta' harness. U ġejna fżati wkoll f'punt minnhom illi kien hemm ġiex tiklib illi kienu neqsin u ma kienux jafu fejn qegħdin, nixxina nsibuhom fuq il-bejt u mexxejna operazzjoni biex nirkupraw il-klieb u nsalvawhom. Xil il-pumpiera kienu kważi tfew in-nirien fil-Marsa daħal rapport ieħor ta' nirien fil-Qawra Palace Hotel. In-nirien jidher li żviluppaw mis-sawna tal-lukanda ma dan kollu dawn infirxu tant li fuq il-post issejħu għad kbir ta' vetturi ta' tifi tan-nar. Issejħu wkoll tim mediku mill-Isptar Mater Dei immexxi minn Dr. Michael Spiteri u Dr. Jonathan Joslin li taw l-ewwel għajnuna lil 25 turist li ġew evakwati mill-lukanda fuq il-post. Ħadd minnhom mandarab. Fuq il-post kien hemm preżenti d-direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili is-Sur Emmanuel Bsajla u l-Ministru għall-Intern Michael Farrugia. Iż-żewġ operazzjonijiet raw is-sehem ta' numru ta' pulizija mid-distrett u Rapid Intervention Unit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.